Il-qatt f'pajjiżna reġa' naqas skont statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO, in-numru ta' persuni jirreġistraw għax-xogħol fi frar naqas b'mod qawwi meta mqabbel ma' frar ta' sena qabel. Fil-fatt minn ċifri mogħtija mill-NSO f'sena fit-tieni xahar tas-sena il-qatt naqas b'1460. Dan hekk kif filwaqt li fi frar tal-2021 kien hawn 2675 persuna jirreġistraw għax-xogħol ma' Jobs Plus. Fi frar li għadda kien hawn 1125 persuna ifittxu xogħol. Punt notevoli ieħor mill-istatistika tal-NSO juri li meta frar jitqabbel ma' xahar qabel, in-numru ta' persuni ifittxu xogħol għal aktar minn sena naqas ukoll. Meta niġu għal kategoriji ta' età kien hemm tnaqqis b'aktar minn 3 darbit fin-numru ta' persuni reġistraw għax-xogħol li jgħoddu bejn it-30 u l-44 sena. Ir-rata ta' qatt fost iż-żgħażagħ, partikolarment dawk li jgħoddu bejn l-20 u l-24 sena u dawk li għandhom bejn il-25 u l-29 sena naqset bin-nofs. Dan filwaqt li l-qatt fost persuni imdaħla fi żjed żmien bħal dawk li jgħoddu 45 sena jew aktar naqas b'aktar minn nofs. Fi frar ukoll pajjiżna kellu l-inqas rata ta' qatt fiż-żona Ewro. Dan skont statistika li ħarġet riċentament mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat.